Inselmilkom. Illum l-erba, 24 ta' frar. Nilqakom għal qudiesa r-Rożarju immexxija minn Patri Clinton Farrugia mis-Soċjetà Missjonarja ta' San Pawl li ġie ordinat saċerdot 7 snin ilu. Fl-Evanġelju tal-lum Ġesu jċanfar lill-ġenerazzjoni tiegħu għal xriedet sinjal mingħand il-Messija. U Ġesu, kieku x'kien jgħid għall-ġenerazzjoni tagħna? Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispiritu Santu. Amen. Il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu l-imħabba talla u l-għada fl-Ispiritu Santu tkun magħkom il-koll. U miegħek ukoll. Hekk inkomplu bħala komunità Nesranija din il-mixja sabiħa dan iż-żmien ta' randan, f'dan iż-żmien ta' konverżjoni, f'dan iż-żmien fejn dejjem kontinwament mitlubin kelma wara kelma biex nitlu iktar u narfu x'hemm fil-qalb tagħna. U forsi jekk l-istedina nindunaw li għaddi ġimgħa diġà anke minn mindu il-Knisja propju ta' tbidu għal dan iż-żmien qaddiż. U għaldaqstant ejjew ukoll hekk narfu aħna kemm qed nagħmlu użu tajjeb minn dan il-ħin biex aħna dan iż-żmien anke matul dan iż-żmien anke ta' pandemija li forsi bħalissa qegħdin ngħixu bil-diversi realtajiet, aħna narfu dejjem iktar x'hemm fil-qalb tagħna u fuq kollox narfu jekk aħna aħniex naħdmu fuq din il-ħbiberija tagħna ma' Alla. U fil-bidu ta' din l-Ewkaristija l-daqstant ejjek il-bot minn distrazzjonijiet tal-ħajja tagħna narfu li aħna l-kol fraġli u li aħna wkoll għandna bżonn il-qawwa ta' Alla missierna, ta' Alla li jħobbna. Mulej ħniena. Mulej ħniena. Kristu ħniena. Kristu ħniena. Mulej ħniena. Mulej ħniena. U jħenna lina Alla li jista' kollox jaħfrilna dnubietna jwassalna l-ħajja ta' dejjem. Amen. Nitolbu. Bittieba ħniena mulej, ħares lejn il-qima tal-poplu tiegħek biex aħna li qegħdin irrażnu l-ġisem u niċċaħdu fil-ħtiġijiet tiegħu inqawwu lir-ruħ tagħna bil-frott tal-emejjel tajba. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li miegħek jgħixu jsaltan flimkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Amen. Amen. Qari mill-ktieb tal-profeta Ġona. F'dak iż-żmien il-kelma tal-Mulej waslet lil Ġona u qallu: mur f'Ninwe il-belt il-kbira u x'għandrilha ngħidlek jien. U Ġona qam u mar f'Ninwe kif qallu l-Mulej. Issa Ninwe kienet belt kbira l-aħħar, trid 3 ijiem biex timxiha. Ġona kif daħal il-belt, beta ġurnata mixi, ixxandar u jgħid: 40 jum ieħor u Ninwe issir ħerba. In-nies ta' Ninwe emmnu f'Alla u nedew sawma u libsu xkejjer, mill-kbir saż-żgħir. L-aħbar waslet għand is-sultan ta' Ninwe u qam minn fuq it-tron tiegħu. Neħħa minn fuqu il-mantel tiegħu, inkessa bixkora u ntasab fl-irmiet. U ħarġu jxandru u jgħidu f'Ninwe: b'digriet tas-sultan u tal-gbarat tiegħu, la nies, la annimali, la bejjem u lanqas merħliet, ħadd m'għandu jduq xejn, u la jiraw u lanqas jisorbu ilma. U jinksew bixkejjer, kemm il-bnedmin u kemm l-annimali jgħidu b'qawwa lejn Alla u kull wieħed jerġa' lura minn triqtu l-ħażina u mill-ħsara li jagħmel bidejh. Min jaf jekk Alla jibdilux u jisobbih xbieħ u jdur mill-kontra mixawla tiegħu
u aħna ma nintilfux. U Alla ra x'għamlu, kif reġgħu lura minn triqthom il-ħażina. U Alla reġa' bdielu mid-deni li qal li kien sejjem lilhom u ma għamlux. Il-kelma tal-Murej, ir-roddu ħajr lill-Alla. Għas-salm responsorjali ngħidu flimkien, qalb maqsuma u sobina ma twarrabix o Alla. Qalb maqsuma u sobina ma twarrabix o Alla. Ikollok ħnina minni o Alla fit-tjubitek. Fil-gobbor tal-ħina tiegħek ħassar ħtijieti. Aħsilni kolni mill-ħtija tiegħi, naddafni mid-dnub tiegħi. Ngħidu flimkien, qalb maqsuma u sobina ma twarrabix o Alla. Oħloq fija qalb safja o Alla, u spiritu qawwi ġeddet fija. La twarrabnix minn qudiemek, tneħħix minni l-ispiritu qaddis tiegħek. Ngħidu flimkien, qalb maqsuma u sobina ma twarrabix o Alla. Għax lilek ma jogħġbokx is-sagrifiċċju. Noffrilek vittmi maħruqa u ma tilqaħħomx. Is-sagrifiċċju tiegħi o Alla u l-qalb niedma. Qalb maqsuma u sobina ma twarrabix o Alla. Ngħidu flimkien, qalb maqsuma u sobina ma twarrabix o Alla. Erġgħu duru lejja biqlubkom kollha, jgħid il-Mulej, għax jien twajjeb u ħanin. Il-Mulej magħkom. Jak ukoll. Qari mill-Evanġelju skont San Luqa. Glorja lilek, Mulej. Meta l-folla tan-nies żdiedet, Ġesu qabad u qal: Nisel ħażin huwa dan in-nisel, irid sinjal. Imma ebda sinjal ma jingħatalu ħlief is-sinjal ta' Ġona. Għax bħalma Ġona sar sinjal għan-nies ta' Ninwe, hekk isir bin il-bniedem għal dan in-nisel. F'jum il-ħaq, is-sultana tan-nofsinhar qed tqum man-nies ta' dan in-nisel u tikkundannhom. Għax hi ġiet mitruf tal-art biex tisma' l-erf ta' Salamun. U waraw li hawnhekk hawn min hu aqwa minn Salamun. F'jum il-ħaq, in-nies ta' Ninwe qed iqumu ma' dan in-nisel u jikkundannawh. Għax huma nnidmu wara l-predikazzjoni ta' Ġona u waraw li hawnhekk hawn min hu aqwa minn Ġona. Il-kelma tal-Mulej. It-tifħir lilek Kristu. Il-Vanġelu tal-lum, fil-Vanġelu tal-lum, propju fil-Vanġelu skont San Luqa, Ġesu f'din il-mixja tagħna itina xi ftit dbeżbiża. Iva, naraw forsi l-Ġesu hawnhekk il-ftit mumenti jew fejn hu jkun daqsxejn niebes, fejn hu forsi xi kultant jur daqsxejn il-frustrazzjoni tiegħu. Fejn Ġesu jitkellem lilna u jkellimna b'realtà daqsxejn ċara. Għalfejn għax Ġesu jaf minn aħna. Ġesu jaf il-bżonn fina li jekk ikun hemm kollox għaddej, jekk b'mod regolari l-Mulej juri lilu nnifsu magħna, still aħna niddraw dik l-istess preżenza, aħna niddraw dik l-istess stedina. Allura x'irridu? Irridu xi ħaġa iktar. Irridu xi ħaġa li tixbdilna l-attenzjoni. U hawnhekk forsi jitkellem ir-realtà fina li kontinwament aħna l-egoiżmu fina li kontinwament irridu. U hawnhekk Ġesu jisu jiffrustra xi ftit ruħu, jiġi preżenta nnifsu jgħidilna, imma x'sinjali iktar ħantikom? X'sinjali iktar tal-fatt li jien qiegħed magħkom, tal-fatt li jien nagħti każ l-għajta tiegħek. Turi ħafna anke dal-element ta' egoiżmu fina li b'mod kontinwu aħna rridu. U naħseb dan huwa wkoll kunċett importanti li aħna tajjeb ukoll nirriflettu fuqu matul dan iż-żmien
tar-Randan. Fejn Ġesu qed jippreżenta l-esperjenza nisranija mhux ser tieħu minn Alla mhux il-miracle worker, mhux dak li b'mod speċjali u anke forsi jiċċellinġa lin-nies ta' żmien u anke bl-idea tagħhom li kellhom ta' Messija bħala dak li ġej jilliberana minn dak il jasal li kien iktar kwistjoni ta' awtorità ta' dak li kienu qed jgħixu tar-rulers tal-ħakkiema tagħhom ta' żmien. Imma hawnhekk kompli jfakkarna l-mulej l-istedina tiegħu mhux stedina biex ngħixu fil-kumdità, hija stedina ta' ħbiberija, hija stedina ta' approfondament. Li inti taraf bħalmet fil-bidu xemm fil-qalb tiegħek, li inti tkompli taraf tikber, li inti tkompli taraf tikxef isbuħija li Alla stess poġġa fik. Biex dik l-isbuħija tgħix ħajtek imma wkoll taqsama ma' ħadd ieħor. U għaldaqstant naħseb kemm importanti wkoll li aħna wkoll narfu l-bżonn li naħna ngħidu isma' fil-esperjenza tagħna forsi quddiem il-paganiżmu tagħna, ix-xewqa tagħna kontinwament li aħna rridu narfu wkoll li din nagħmluha mhux biss ma' Alla. Imma forsi tajjeb anke dan iż-żmien ta' Randan anke li anke ngħidu isma' relazzjoni tagħna ma' ħadd ieħor, relazzjoni tagħna man-nies ma' dawk aħna x'tip ta' relazzjonijiet għandna huma relazzjonijiet li aħna rridu naraw dejjem x'ser nieħdu mingħand ħadd ieħor ix-xewqa tagħna li nieħdu li nirċievu. Li aħna n-nies fl-aħħar mill-aħħar qegħdin hemm biex lili jissodisfaw lili, biex lili jgħinu lili, kemm jien inkun persuna li anke l-karità bħala waħda mill-tliet elementi importanti f'dan ir-Randan li nkun lest li nqasam, li nagħti anke fis-sempliċità xi kultant forsi ħafna minnkom anzjani li jgħidu li ma jinx nista' nagħmel. Iwa ħafna drabi anke telefonata tista' sserraħ il-qalb ta' persuna oħra li wkoll forsi bħalek bħalissa tgħix ukoll l-esperjenza tas-solitudni, l-esperjenza tal-waħdi. Miktar u iktar forsi importanti wkoll l-esperjenza tiegħek, ir-relazzjoni tiegħek mhux man-nies biss, imma mal-oġġetti. U forsi hawnhekk hija xi ħaġa f'dinja li hija tant konsumeristika, kontinwa rridu, xi relazzjoni tiegħek ma' dawk l-affarijiet li għandek, ma' dawk l-affarijiet li tixtieq għalfejn kontinwament irrid iktar għalfejn. Darba kont qed niċċajta ma' xi ħadd u qalli isma' qalli ħammur nixtri xi ħaġa ħwejjeġ għandi gwardarobba mimlija, ma nafx fejn se npoġġihom imma għandi bżonn iktar. Għalfejn? Għalfejn xi kultant anke fina dan l-element ħanejdu hekk tal-hoarding mod kontinwu li nixtieq ikolli. U għalhekk dik hija l-esperjenza anke tal-Randan, l-esperjenza li aħna wkoll immorru lura l dak li hu l-iktar essenzjali, iktar ma nimlew il-ħajja tagħna, iktar tista' tgħid nifgaw, imma iktar li aħna tkun l-esperjenza ta' libertà li aħna narfu x'inhuma dawk l-affarijiet, ir-relazzjonijiet li lilna jtuna jew ma jtunix il-ħajja. U llum il-Vanġelu tal-lum jippreżenta r-relazzjoni tagħna ma' Alla, kif tkellimt ukoll fir-relazzjoni tagħna ma' ħadd ieħor u r-relazzjoni tagħna mal-affarijiet, mal-oġġetti. Ejjew nitolbu verament il-mulej li anke quddiem dal-Vanġelu, quddiem id-diversi sinjali li l-mulej bimħabba itina. Il-mulej qed hemm, il-mulej jħobbna, il-mulej jibqa' jirsisti u jimxi warajna. Ejjew ma nħallu narfu li l-mulej tagħna huwa Alla tas-sempliċità. Immanuel iċċelebrajna fil-miliet. Alla li fis-sempliċità tal-ħajja tiegħek ikompli jurik li qed hemm, li qed jimxi miegħek. Għaldaqstant issa wkoll aħna nersu quddiem il-mulej, nersu quddiem il-mulej fil-fraġilità tagħna, nersu quddiem il-mulej fis-sbuħija tagħna, u nofrulu wkoll it-talb u x-xewqat tagħna. Nofrulek mulej il-komunità nisranija f'dan iż-żmien, il-komunità ta' dawk il-nies li bil-mod qed jirċievu din l-istedina li nitlu iktar fil-profond tal-qalb tagħna. U ħafna drabi meta nitlu fil-profond tal-qalb tagħna nisibu wkoll realtajiet li inti stedinna biex aħna nikbru minnha. Tolbuk mulej għal-rigal tal-kuraġġ li inti tkompli tgħidilna għamlu l-qalb jiena hu tibżgħu xejn. U li aħna wkoll nemmnu dan f'dan iż-żmien qaddiż. Nitolbu. Isma'na nitolbuk mulej. Nitolbu wkoll mulej għal dawk fil-komunità nisranija li bħalissa dejjem minn żmien diffiċli, mod speċjali minn realtajiet ta' saħħa, minn realtajiet ta' solitudni. Tolbuk mulej biex tkompli tkun int ukoll tistedinna li aħna wkoll noħorġu minn nfusna biex nagħtu wkoll aħna l-ħajja lil ħadd ieħor. Nitolbu. Isma'na nitolbuk mulej. U nitolbu wkoll lil dawk in-nies kollha li bħalissa għaddejjin mument fejn qed jarfu biex jagħmlu deċiżjoni. Mumenti fil-ħajja tagħna li aħna wkoll
Hekk narfu l-bżonn li aħna li tlob minna l-mulej deċiżjoni quddiem realtajiet fil-ħajja, quddiem stedinijiet fil-ħajja, u li kemm xi kultant nħossuna wedna quddiem dik l-istess stedina. Mulej kompli kun int ukoll dak li ddawwel il-qalb tagħna u ddawwel il-moħħ tagħna ħalli fid-deċiżjoni tagħna narfu dak li trid int nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Tina mulej ukoll għarfien li aħna quddiem ir-relazzjoni tagħna mal-oġġetti li aħna nakkwistaw li aħna għandna li nagħmlu verament użu tajjeb minnhom u li narfu wkoll naqsmu ħaddieħor minn dak li aħna stess għandna nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Mulej dawn huma x-xewqat li aħna dalgħodu fis-sempliċità tagħna, fil-fraġilità tagħna qed nippreżentawlek. Kompli kun int mulej il-gwida f'ħajjitna. Dan nitolbuh bi Kristu Sidna. Amen. Amen. Itolbu ħuti biex dan is-sagrifiċċju tiegħi tagħkom ikun joġob lill-Alla l-Missier li jista' kollox. Il-qal mulej minn idejh is-sagrifiċċji wa tifħir u glorja ta' ismu għal-ħtiġijiet tagħna u tal-Knisja mqazza kollha tiegħu. Mill-frott li inti tajtna mulej, aħna ġibna dawn l-offerti biex nikkonsagrawhom lill-ismek. Bħalma inti tibdilhom għalina f'sagrament, hekk ukoll għamel li jkunu għalina ta' fejqan għal dejjem bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Nerfgħu qlubna l fuq. Nerfgħuhom lejn il-mulej. Niżuħħajr il-mulej Alla tagħna. Hekk sewwa u xieraq. Sewwa xieraq tas-sew mulej Missier Qaddis, Alla ta' dejjem li tista' kollox. Tajjub ta' ġid tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien aħna nroddulek ħajr. Int għas-saħħa ta' wliedek u għat-tiġdid u s-safa ta' ruhom għażiltilhom dan iż-żmien qaddis fis-sena biex fih ifittxu jinħallu minn kull ġibda ħażina u jindew bil-ġid li għaddi, hekk li iżjed jintrabtu ma' dak li jibqa' għal dejjem. Għalhekk mulej, mal-qaddisin u l-anġli kollha, aħna nfaħruk u ntennulek flimkien bla jeda. Qaddis, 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 mulej Alla tal-eżerċti, is-smewiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fil-għoli ta' smewiet, imbierek minn ġej f'isem il-mulej. Osanna fil-għoli ta' smewiet. Qaddis tassew int mulej inti l-lajn ta' kull qdusija. Qaddes għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina l-ġisem u d-dem ta' Sidna Ġesu Kristu li meta kien ser jingħata biex minn rajħibati ħal-ħobs, ratt il-ħajr, qasam, taħ lid-dixxipli tiegħu u qal ħudu kulu l-kol minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku kol wara li klaħ l-kalċi reġerat il-ħajr taħli d-dixxipli tiegħu qal, ħudu jxorbu minnu l-koll. Għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' dejjem. Id-demm li jixxerret għalikom u għal-bnedmin kollha l-maħfra tad-nubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Dan il-misteru tal-fidi tagħna.
Inħarbu l-mewt tiegħek mulej, insandru bil-ferħ il-qamin tiegħek, nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna u nagħmlu dam tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni. Roddulek ħajra xogħġbok tilqana u nqudiemek biex naqduk. Miċċa kontana nitolbu l-Ispiritu Santu jaqadna f'ġisem wieħed li lna nisa nieħdu sem il-ġisem u d-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha. Wettaqaf l-imħabba fl-imkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof tagħna Charles, l-Isqof Joe li qed jgħinu, mal-Ministri u l-Missjonarji tiegħek kollha. Ftakar ukoll futna. Li raqdu bit-tama tal-qawmien, ftakar fil-mejtin kollha. Daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-seb tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbuk għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem. Fl-imkien ma' Marija, l-Apostli u l-Qaddisin kollha. Li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja, għamel li magħhom aħna nfaħruk u aħna nsebħuk Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu fi Kristu. Jingħata lilek Alla missier tista' kollox fl-imkien mal-Ispiritu Santu kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ejju fl-imkien hekk nitolbu t-talba li għallimna Sidna Ġesu għas-salvazzjoni tagħna. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek. Ikun li tritint kif fis-sema jekk fl-art. Ħobsna ta' kuljum għatina llum. Aħfrilna d-nubietna bħalma naħfru l-minuħat jalina. La daħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tieba ħniena tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħielsa dejjem id-nub, imħarsa minn kull inkwiet aħna u nistennew nittamaw lena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Għax tiegħek hija s-saltna l-qawwa u l-glorja għal dejjem. Mulej Ġesu Kristu li qed lill-apostli tiegħek, inħallilkom islim nagħtikom islim tiegħi. La tħares mulej lejn nubietna iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija slim għatija laqda li inti trid fiha, inti tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. U miegħek ukoll. Nagħtu l-paċi lil xulxin. Ħaruf ta' Alla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf ta' Alla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf ta' Alla li tneħħi d-nubiet tad-dinja għatina l-paċi. U tiddanu l-ħaruf ta' Alla. Danu dak li f'qalbu emmint. Danu dak li xewqa tiegħu hija li jibni relazzjoni miegħek iktar milli xsejtik. Danu dak li lilna jistedinna l-iktar intimità. Ħenni naħna li aħna mistiedna għal din l-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jissoqol jisri inti tħu taħt is-saqaf tiegħi, iżdejt biss kelma waħda u ruħi tkun infejqa. Flimkien ngħidu t-talba għat-tqarbina tax-xewqa. Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija. Imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi, Ġesu tiegħi, biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik, biex f'ħajti u f'mewti jiena nemmen fik, nitma' fik u nibqa' nħobbok għal dejjem.
Nitolbu. Inti qatt ma tieqaf titmana u Alla. Bil-kelma u bis-sagramenti tiegħek. Għamel mulej nitolbuk li dan l-ikel qaddis li inti tatina iġibilna l-ħajja ta' dejjem bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom U miegħek ukoll. u jberikna l-mulej li jħobna l-Missier l-Iben u l-Ispiritu Santu Amen. immorru ngħixu fil-paċi ta' Kristu. Irroddu ħajr lill-Alla. Isem tal-Missieru tal-Iben u tal-Ispiritu Santu. Amen. Ekki jew ħuti anka nġabru din it-talba għad-disa ta' Rożarju. Ekku mod speċjali llum nitolbu għal dawk in-nies kollha, hekk li bħalissa dibatu ma forsi permettu li anka jieli naħdem fil-Misteru tal-Edukazzjoni. Hekk dan il-Misteru importanti li anka l-Knisja, tant skejjel ukoll tal-Knisja, tipprovdi l-edukazzjoni lil tant u tant familji Maltin. Hekk x'nitlob mod speċjali wkoll għal tant studenti, hekk f'din l-esperjenza tal-formazzjoni tagħhom. Biex il-mulej jkompli jimxi magħhom, imma wkoll biex bħala vokazzjoni tagħna bħala skejjel tal-Knisja inkomplu nwettqu l-istedina tagħna fejn nistiednu tant u tant żgħażagħ jikbru fil-ħbiberija tagħhom ma' Alla. Alla tagħna isma' t-talb tagħna, eħlesejna u wieqaf magħna. Glorja l-Missieru lill-Iben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marja Santisma, urina l-inti jomna, għalik jisma' t-talb tagħna. Ġesu li twilet għalina u rrid ikun iben bniedem bħalna. U Ġesu tiegħi għafrilna d-nubietna ħlisna minn nar tal-infern u l-ġenna l-erwieħ kollha, speċjalment lil dawk li għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. U l-misteru nikkontemplaw il-mument meta Sidna Ġesu Kristu qam minn bejn l-imwiet. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif fis-sema hekk fl-ard. Ħobżna ta' kuljum matina llum, aħfirna dubietna bħalma naħfrom nuħati għalina, la ddaħħalniex fi tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Li malik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa, birek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marja Malla tlob għalina mitinbin, issa fis-sija tal-mewtana. Amen. Li malik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, birka inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marja Malla tlob għalina mitinbin, issa fis-sija tal-mewtana. Amen. Li malik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marja Malla tlob għalina mitinbin, issa fis-sija tal-mewtana. Amen. Li malik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marja Malla tlob għalina mitinbin, issa fis-sija tal-mewtana. Amen. Li malik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marja Malla tlob għalina mitinbin, issa fis-sija tal-mewtana. Amen. Li malik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marja Malla tlob għalina mitinbin, issa fis-sija tal-mewtana. Amen. Li malik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marja Malla tlob għalina mitinbin, issa fis-sija tal-mewtana. Amen. Li malik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marja Malla tlob għalina mitinbin, issa fis-sija tal-mewtana. Amen. Li malik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marja Malla tlob għalina mitinbin,
issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mlej miegħek imbirka inti fost in-nisa, birek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marja Malla tlob għalina mitinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja l-Missier, lill-Liben u l-Ispiritu Santu. Kif kemm il-bidu issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Alla taħna smaktar taħna, ħelesejna u qafmana. Glorja l-Missier, Liben u l-Ispiritu Santu. Kif kemm il-bidu issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. U ġustija frilna d-dubietna ħelista minn tal-infern u l-ġenwi kollha speċjalment lil dawk li għandhom bżonn tal-ħnina tiegħek. Il-misteru tal-glorja, nikkontemplaw il-moment meta Sidna Ġesu Kristu tal-assema. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikulli trid int kif is-sema hekk da fl-art. Obżna ta' kuljum matina llum, affirna dubitna bħala nafru mnuħati għalina, għaddaħanix fit-tiġrib, iżda nista' mid-deni. Amen. Malik Marija bil-grazzja minn l-mlej miegħek. Birka inti fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slima għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mlej miegħek imbirka inti fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slima għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mlej miegħek imbirka inti fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slima għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mlej miegħek imbirka inti fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mlej miegħek imbirka inti fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mlej miegħek imbirka inti fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mlej miegħek imbirka inti fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marja Malla tlob għalina mitinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mlej miegħek imbirka inti fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marja Malla tlob għalina mitinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mlej miegħek imbirka inti fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marja Malla tlob għalina mitinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mlej miegħek imbirka inti fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marja Malla tlob għalina mitinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja l-Missier, lill-Liben u l-Ispiritu Santu. Kif kemm il-bidu issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marja Santisma urina l-intjomna, għalik jisma t-talb tagħna Ġesu l-twel tal-jina li tkun iben tiegħek bħalna. U Ġesu tiegħek fl-inna d-dubietna ħlista minn tal-infern u ġenwi kollha speċjalment lil dawk li għandhom bżonn tal-ħnina tiegħek. Kontemplaw fit-tielet misteru minn tal-glorja meta Sidna Ġesu Kristu bagħat l-Ispiritu Santu fuq l-Apostli. Missierna, li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek, ikulli trid int kif is-sema jekk fl-art. Obżna ta' kuljum matina llum, affrilna dubietna bħalma nafru mnuħati għalina, la daħħanix fit-tiġrib iżda nista' mid-deni. Amen. Slima għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mlej miegħek imbirka inti fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marja Malla tlob għalina mitinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mlej miegħek imbirka inti fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marja Malla tlob għalina mitinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mlej miegħek imbirka inti fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marja Malla tlob għalina mitinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mlej miegħek imbirka inti fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marja Malla tlob għalina mitinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mlej miegħek imbirka inti fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marja Malla tlob għalina mitinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mlej miegħek imbirka inti fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marja Malla tlob għalina mitinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mlej miegħek imbirka inti fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu.
Qaddisa Marja Malla tlopalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Li malik Marija bil-grazzja mimlija l-mlej miegħek imbirka inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marja Malla tlopalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Li malik Marija bil-grazzja mimlija l-mlej miegħek imbirka inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marja Malla tlopalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Lima għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mlej miegħek imbirka inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marja Malla tlopalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja l-Missier, l-Liben u l-Ispiritu Santu. F'kemm il-bidu issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santisma, urina l-intjomna. Għalik isma it-talb tagħna Ġesu li twilet għalina u rrid ikun iben bniedem bħalna. O Ġesu tiegħek frinna d-nubietna ħarisna minn nar tal-infern u l-ġerna l-erbieħ kollha, speċjalment lil dawk li għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. Kontemplaw fir-raba misterju tal-glorja meta Sitna Marija ġiet imtella s-sema bir-ruħ u l-ġisem. Issirna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek li kull trid int kif fis-sema hekk fl-art. Obżna ta' kuljum atina llum, aħfilna dubietna bħalma nafru mnuħati għalina, la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mlej miegħek imbirka inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marja Malla tlopalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mlej miegħek imbirka inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marja Malla tlopalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mlej miegħek imbirka inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marja Malla tlopalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mlej miegħek imbirka inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marja Malla tlopalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mlej miegħek imbirka inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marja Malla tlopalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mlej miegħek imbirka inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marja Malla tlopalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mlej miegħek imbirka inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marja Malla tlopalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mlej miegħek imbirka inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marja Malla tlopalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mlej miegħek imbirka inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marja Malla tlopalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima għalik Marija bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marja Malla tlopalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja l-Missier, l-Liben u l-Ispiritu Santu. F'kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santisma, urina l-inti omna għalik jisma' talb tagħna Ġesu li twilet għalina u rrid ikun bniedem bħalna. O Ġesu tiegħek frilna d-nubietna eħlisna minn nar tal-infern u l-ġenna l-erbieħ kollha speċjalment lil dawk li għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. Dan l-aħħar misteru, fil-misteru tal-glorja, kontemplaw meta Sitna Marija ġiet inkurunata mit-Trinità Qaddisa. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikull li trid int kif fis-sema hekk fl-art. Obżna ta' kuljum atina llum, aħfilna dubietna bħalma nafru mnuħati għalina, la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mlej miegħek imbirka inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marja Malla tlopalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mlej miegħek imbirka inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marja Malla tlopalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mlej miegħek imbirka inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marja Malla tlopalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mlej miegħek imbirka inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marja Malla tlopalina mit-tinbin,
issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missier, lill-Iben u l-Ispiritu Santu. Kif kemm il-bidu, issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. U flimkien ngħidu t-talba ta' Salva Reġina. Slima lik Sultana, Om tal-ħnina, ħajja ħlewa u tama tagħna. Slima lik lilek ngħidu, għaliex aħna t-turufnati u li teva lilek nitnedu. Aħna li nibħu nolfu f'dan il-wiet ta' dmuħ. Ejja mela avukata tagħna, dawar lejna dawk l-għajnejn tiegħek tal-ħniena. Urina wara dan l-turufnament, il-Ġesu frat-timbirek tal-ġuftijek. O ħanina, o pija, o ħelwa, o Verġini Marija. Għall-intenzjoni tal-Papa Franġisku, missierna li inti fis-smewiet, jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikulli tritint kif fis-sema hekk da fl-art. Obsna ta' kuljum atina llum, aħfilna dubitna bħalma naħfru mnuħati għalina, la ddaħħalniex fi tiġrib iżda ħlisna mid-denja. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mlej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja l-Missier, l-Iben u l-Ispiritu Santu. Kif kemm il-bidu, issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Nitolbu flimkien l-erbieħ tal-Purgatorju, għatihom mulej il-mistrieħ ta' dejjem. Id-dawt dejjem jiddirilhom. Jistrieħu huma fil-paċi. Amen. Mulej ħniena, Mulej ħnina, Kristu ħniena, Kristu ħnina, mulej ħniena. mulej ħnina, Kristu spana, Kristu ismana, Kristu il-qattal b'tagħna. Kristu il-qattar b'tagħna, Missier Etern Alla, ħenna lina, Iben Alla li fdejt id-dinja, ħenna lina, Spiritu qaddis Alla. ħenna lina, Trinità qaddis Alla wieħed, ħenna lina, imqazza Marija, itlob għalina, imqazza Om Alla, itlob għalina, imqazza xebba ta' ġbejbiet, itlob għalina, Om ta' Kristu, itlob għalina, Om il-Knisja, itlob għalina, Om tal-ħniena, itlob għalina, Om tal-grazzja ta' Alla, itlob għalina, Om u xebba, itlob għalina, Om it-tama, itlob għalina, Om li żjed nadifa, itlob għalina, Om li żjed safja, itlob għalina, Om bla teba, itlob għalina, Om li tisħoq l-imħabba, itlob għalina, Om tal-aġeb, itlob għalina, Om tal-parir it-tajjeb, itlob għalina, Om ta' min ħalaqna, itlob għalina, Om ta' min salvana, itlob għalina, xebba kollok għaqal, itlob għalina, xebba li tistħoq kull qima, itlob għalina, xebba li tistħoq kull foħrija, itlob għalina, xebba kollok seta, itlob għalina, xebba kollok ħniena, itlob għalina, xebba dejjem marbuta ma' Alla, itlob għalina, mera tal-qdusija, itlob għalina, tron tal-erf, itlob għalina, bidu tal-ferħ tagħna, itlob għalina, amara tal-Ispiritu Santu, itlob għalina, amara ta' kull grazzja, itlob għalina, amara ta' kull tjieba, itlob għalina, warda mistika, itlob għalina, torri ta' David, itlob għalina, torri tal-lavorju, itlob għalina, dar tad-deb, itlob għalina, arka tar-rab tal-ġdida, itlob għalina, bieb tas-sema, itlob għalina, jewgba ta' filgħodu, itlob għalina, saħħa tal-morda, itlob għalina, kien tal-midinbin, itlob għalina, faraġġ tal-migranti, itlob għalina, faraġġ tal-imniktin, itlob għalina, għajnuna tal-insara, itlob għalina, sultana tal-anġli, itlob għalina, sultana tal-patriarki, itlob għalina, sultana tal-profeti, itlob għalina, sultana tal-apostli, itlob għalina, sultana tal-martri, itlob għalina,
Sultana tal-Konfessuri, itlob għalina, Sultana tal-Verġni, itlob għalina, Sultana tal-Qaddisin kollha, itlob għalina, Sultana mnisna mingħajr l-ewwel teba', itlob għalina, Sultana imtella s-sema, itlob għalina, Sultana tal-Rużarju Mqaddes, itlob għalina, Sultana tal-Familja, itlob għalina, Sultana tal-Paċi. itlob għalina. Ħaruf ta' Alla li tneħħi d-nubiet tad-dinja, Aħfrilna nitolbuk mulej, ħaruf ta' Alla li tneħħi d-nubiet tad-dinja, ismana nitolbuk mulej, ħaruf ta' Alla li tneħħi d-nubiet tad-dinja. ħenna lina Itlob għalina qaddisa Alla biex ikun jisuqilna dak li wedna Kristu. nitolbu. Għati lilna għaddejja tiegħek mulej Alla, nitolbuk li ngawdu dejjem is-saħħa tar-ruħu tal-ġisem u bl-interċessjoni tal-imqalza u glorjuża Marija dejjem Verġni nkunu meħlusin mid-dwejjaq ta' issa u ngawdu lena ta' dejjem. Bi Kristu Sina. Amen. Talba lil San Mikiel Arkanġlu. San Mikiel Arkanġlu, idħol għalina fit-taqbida. Kun int l-għajnuna tagħna kontra l-ħażen u t-tnassis tad-demonju. Irrażnu Alla, nitolbuk bil-ħerqa. Intlaqwa fost il-qtajja tas-sema, itfi bil-qawwa tal-Alla fil-qiegħ tal-infern li x-xitan u l-ispiriti ħżiena l-oħra li jġerrew fid-dinja telfin tal-erwieħ. Amen. Talba lil San Giuseppe. Slima lik ħaris tal-feddej u għarus tal-Verġni Marija. Lilek Alla fdalek lill-ibnu. Fik Marija qiegħdet il-fiduċja tagħha. Miegħek Kristu trawwem bħala raġel adult. Qaddes Giuseppi, kun missiera lina wkoll u mexxina fit-triq tal-ħajja. Aqlana l-grazzja, il-ħnina u l-kuraġġ u ħarisna minn kull deni. Amen. San Giuseppe, Itlob għalina, San Sebastian Martri, itlob għalina, San Turokku, itlob għalina, San Pawl Missierna, itlob għalina, San Publiu, itlob għalina, San George Preka, itlob għalina, Beatu Nazju Falzon, itlob għalina, Beata Adeodata Pisani, itlob għalina, intom qaddisin protetturi tagħna. itolbu l-Alla għalina. Li f'dan is-sagrament tal-għaġeb ħallejtilna t-tifkira tal-passjoni tiegħek għatina. Nitolbuk li nqimu l-misteru tal-ġisem u d-dem tiegħek. Hekk li nħossu fina bla jeda dak li rebħitilna l-fidwa tiegħek. Int li tgħix u s-saltan. Għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ikun imbirek Alla. Imbirek l-isem mqaddes tiegħu. Imbirek Ġesu Kristu veru Alla u veru bniedem. Imbirek l-isem ta' Ġesu. Imbirka l-qalb qaddisa tiegħu. Imbirek id-dem għażiż tiegħu. Imbirek Ġesu fis-Santismu Sagrament tal-Artal. Imbirek l-Ispirtu Santu l-Paraklitu. Imbirka l-kbira Omm Alla Marija Santissima. Imbirka l-imqazza Immakulata Konċizzjoni tagħha. Imbirek it-tluħ glorjuż tagħha fis-sema. Imbirek l-isem ta' Marija Verġni u Omm. Imbirek San Giuseppe Arus Kastissimu tagħha. Imbirek Alla fl-Anġli u l-qaddisin kollha tiegħu.
Naslu fit-tmiem il-qudiesa tal-lum. Anke fis-sitwazzjoni preżenti il-Knisja tkompli tagħmel ħafna xulfejjiedi fis-soċjetà u tajn lil persuni vulnerabbli u l-familji fil-bżonn. Jekk tixtieq tajn lil Knisja tkompli l-missjoni tagħha, tista' tagħti donazzjoni billi tidħol online fuq knisja.mt/donazzjonijiet jew iċċempel fuq 21-241-281 għal aktar dettalji. Grazzi tal-ġenerożità tagħkom. Infakrukom biex nosservaw b'attenzjoni l-miżuri għal ħarsien tas-saħħa. Aħna nkunu magħkom mill-ġdid għada filgħodu fid-9:30. Insellmilkom.